Nhar il-ħamis fis-7 ta' filgħaxija l-nomini għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se ssir fl-24 ta' Mejju. Il-Kummissjoni Elettorali laqat in-nomini tal-kandidati fl-uffiċċju tagħha l-Belt bejn nhar it-Tlieta u l-Ħamis. Għal-Partit Laburista tefgħu in-nomina tagħhom 13 il-kandidat. Lino Bianco, Clint Camilleri, Peter Cordina, Joseph Kuxkiri, Miriam Dalli, Cyrus Engerer, Mario Farrugia Borch, Charlon Guder, Ivan Grishti, Marlene Mizzi, Alfred Sant, Deborah Xkembri u Flair Vella. Intant fil-kumpless tal-att tal-voti tan-naxxar qed jitħejjew id-dokumenti tal-vot. Dawn ikunu stampati fuq karta speċjali fl-istamperija tal-Gvern bil-firma tal-Kummissarju Elettorali. Fis-sala tal-att tal-voti fin-naxxar jiġu stampati dettalji oħra, imbagħad jgħaddu minn proċess ta' laminazzjoni u jinqatgħu f'dokumenti separati. Wara jkun imiss li jiġu eżaminati minn rappreżentanti tal-Kummissjoni Elettorali f'sala differenti. Dan kollu jsir taħt is-supervizjoni ta' rappreżentanti tal-partiti politiċi ewlenin. Id-dokumenti jitqiegħdu ġo kaxxi u jgħaddu minn taħt idejn il-Pulizija li jerġgħu jeżaminaw id-dokumenti wieħed wieħed. Il-Pulizija mbagħad iqassmu d-dokumenti tal-vot bib-bib.